Filwaqt li pajjiżna bħalissa jinsab għaddej minn kriżi politika brabta mal-aħħar rivelazzjonijiet relatati mal-assassinju ta' Defni Caruana Galizja, Muscat xorta għażel li jħalli Malta u jagħmel mawra fl-Italja. Matul il-ġurnata tal-ġimgħa, il-Prim Ministru Joseph Muscat wasal Ruma fejn is-Sibt filgħodu mistenni jkollu laqgħa privata mal-Papa Franġisku. Aktar kmieni din il-ġimgħa net news vera li l-laqgħa ta' Muscat mal-Papa ma kienx se tiġi konsidrata bħala laqgħa uffiċjali. Fil-fatt lanqas se tidħol midja għal din il-laqgħa, aħbar li qatt ma ġiet miċħuda. Iż-żjara ta' Muscat fil-Vatikan issa qed titqies biss bħala żjara privata mal-Papa Franġisku, dan fl-isfond ta' perjodu xejn sabiħ fejn il-Prim Ministru daħħal lil pajjiżu fi kriżi politika u meta bdew ħerġin stejjer xokkanti li jippuntaw lejn dak li sa ftit jiem ilu kien iċ-Chief of Staff tiegħu. Mal-wasla tiegħu f'Ruma, Joseph Muscat kellu jieħu sehem f'konferenza dwar l-immigrazzjoni bħala parti mill-inizjattiva Mediterranean Dialogues organizzata mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Taljan. Iżda xi raġuni mhux magħrufa Muscat iddeċieda li ma jmurx għal din il-konferenza. Rapporti fil-medja qed indikaw li Muscat ma attendix għal din il-konferenza biex ma jħossux umiljat minħabba s-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna. Intant fid-dawl tal-kriżi politika f'Malta, anke l-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte ħassar laqgħa li kellu skedata mal-Prim Ministru Malti f'Ruma stess. Sissa għadu mhux magħruf jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat u se jieħu sehem f'summit tal-Unjoni Ewropea li huwa ppjanat li jitlaqa' il-ġimgħa d-dieħla fi Brussell. L-MEP Ġermaniż Sven Giegold li kien f'pajjiżna fl-aħħar jiem bħala parti mid-delegazzjoni Ewropea li kienet qed tistħarriġ is-saltna tad-dritt f'pajjiżna, diġà saqsa li ma se jkunu dawk il-Prim Ministri Ewropej li se jieħdu bidejn Muscat fid-dawl tal-kriżi politika li għaddej minnha pajjiżna bħalissa, kriżi li daħħalna fiha Joseph Muscat stess. Il-Prim Ministru jirritorna lura il-ħadd meta mistenni jlaqqa lil partitari Laburisti għal meeting fil-Pjazza ta' Raħa Ġdid, dan f'tentattiv biex jaljena lin-nies mis-sitwazzjoni gravi li jinsab fiha pajjiżna u jpinġi stampa li fil-Labor kollox għadu għaddej b'mod normali.